Il-ħamis filgħaxija l-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech qal li l-Partit Laburista fadallu fil-Gvern bejn 100 u 300 ġurnata. Fil-Parlament meta kien diskuss l-ambjent il-kap nazzjonalista spiċċa indirizza lill-Ministru għall-Ambjent Aron Farrugia u jgħodlu l-ġranet. Forsi fil-ftit ġranet li fadallek, jekk Alla jrid, forsi fadallek 100, 200, 300. Imbagħad skont Grech il-Partit Laburista m'għamel xejn. Ma miltu xejn xorta waħda intom. Ilkom 9 snin. Bernard Grech saħansitra stqarr li Gvern Laburista mela l-pajjiż bil-miżbliet. Il-miżbliet u ma nafx iżjed li jagħmlu f'dal pajjiż. Hawnhekk il-kap nazzjonalista ma semmix li Gvern Laburista sab ma wiċċu problema kbira fl-immaniġġjar tal-iskart tant li wiret diversi miżbliet. Grech nisa jsemmi wkoll kif biss ftit ta' xhur ilu il-Partit Nazzjonalista għamel minn kollox biex iwaqqaf l-akbar investiment fl-immaniġġjar tal-iskart u li se jara l-bini ta' impjant ġdid li jitrasforma l-iskart f'enerġija. Dan billi fost oħrajn xewwex u għadda informazzjoni żbaljata lil bdiewa sabiex iwaqqaf il-proġett magħruf bħala l-Waste to Energy li franka l-ħtieġa li tittieħed art ta' 150,000 metru kwadru biex tintuża għal landfilling hekk kif ma kienx hemm iżjed spazju fejn jinġabar l-iskart.